Malta tbiħħ iċ-ċittadinanza tagħha. Il-prezzoli mhux biss min juża l-iskema biex isir Malti, il-prezzoli għal maltin kollha. anki jekk mhux mill-ewwel jirrealizzaw li qed teħħalsuh. Qabel il-lejber rebaħ l-elezzjoni fil 2013 ma kienx qal li se tidħol l-iskema biex Malta dbiħi iċ-ċittadinanza smajna biha l-ewwel darba ftiċċhur wara li beda l-Gvern il-ġdid. U għall-ewwel reazzjoni ma kienx tajba. Għalfej kumpanija barranija li ħadd qatt kienet se tingħata kuntratt esklusiv biex tbiħ iċ-ċittadinanza tagħna lil xi ħadd li qatt ma Anki l-Kummissjoni Ewropea għaddejqet bl-idea u bagħti tal-Gvern Malti. Għax fl-Unjoni Ewropea, il-pajjiżi kollha tal-Ewropa iridu jittrattaw liċ ċittadini Maltin daqs li kienu ċittadini tagħhom. Kull pajis għandu regoli tijaw dwar il-min jgħamil ċittadin. imma ħatqabilna qabilna ma kellu skema li jgħamil ċittadin li xaħat li qat ma kellux jaqsam u qat ma kien sej kollu xjaqsam ma l-pajis li sej għajt Il-gvern ta' Joseph Muscat qatel zewċa safar bġabla wahda. l kommissjoni għallum li kien sej jibdel il-liġi biex xaħat li li rrit jishtri ċittadinanza maltija irrit qabil ikunu għal sena jiex malta. U bdin il-bidla fil-liġi ikkun ħafna maltin. Għax issa l-applikanti għall-iskema kienu se jibdew jikru jew jixtru l-propjetà f'Malta biex juru li, li, li kien ilhom hawn sena qabel applikaw. Imma il miljunari li ridu passaport Malti ma ridux joqgħdu hawn sena u l-gvern kien jaf. Allura organizza gidba. Fl-applikazzjoni tagħhom il miljunari kienu jagħtu indirizz fejn suppost kien ilhom jgħixu mqar sena. U d-dipartiment li kien jirċivi l-applikazzjoni kien jaċċetta l-indirizz li kienu jikbu fl-applikazzjoni ħafna mill-indirizzi kienu ovjament fazulli. Kienem flets fil-raba su l blokka li kienet adaman bniċ. Miljonarji għalu li kienu għet jiexu f Biljonarji baktar flus mil-budget tal-pajis għalu li kienu għet f'kamra tas ta' s-sodda minn minnin Suppost, meta ta' ti informazzjoni falza formula tal-gvern, tkun reat. wetta reħat. Jek tin lanqas lan jista' li jistaj ġrile kulli l-applikazzjoni tiġi rifjutata. Imma il-gvern kien jaf li dan kollha kienu gideb. U li l-applikanti għallhom ma jimpurtax. Għallhom l ma kien sa jiċċekkja fe kienu qed joqogħdu. Kull cool sentej il-gvern jippubblika l-ismijiet tan-nies li, li ma twildux Maltin u jsiru Maltin. Iħallat l-ismijiet ta' dawk li jsiru Maltin għax iżewġu għon, Ma' nies li saru Maltin għax ta' iċ-ċittadinanza. Il-lista tal-ismijiet jippublika bl-ordni alfabetiku tal-ewwel isem flok bil-kunjom, għax jekk tara skoss nies bl-istess kunjom tkun taf li saru Maltin għax jek saru maltin bizwieċ, ma kienx ikollhom erboħra magħhom. Il-gvern zam sigriti dawn l-indirizzi għax u ma konfidenzjali. Imma kulħadd kien qed jifhem x'inhu jiġri, xi jismiet intarfu. Pereżempju, oligarki kbar bib ta' Vladimir Putin li jisimhom kien maruf. Darba kien hemm lista ta' 72 membru ta' żewġ familji ta' xejk Saudi ta' żejt. Malta qegħdin, jekk 72 membru ta' familja miljonarji ta' żejt għamlu sanaf Malta, xi ħadd darba kien jarom Xi dan. Ifisser li gvern gideb ma' kull wahda minn dawk l-applikazzjoniet giddiba u l-motivazzjoni tal-gvern kienet li rrit il-flus li ġabet l-iskema. Għal dawk il-flus rrit jigdeb u jahbi minn fejn ġabom, partikolarment rrit jahbi li l-Kommissjoni Ewropea. Meta xaħat jigdeb biex jahbi l-flus, ikunet jikser il-liġi u jahdeb b-motni nieqes mill-etika. Meta jkun gvern li għamilek, meta gvern ta' pajis jagġi ta delinquent, il-terrija morali i kbira ta' sew, u hemm aktar tmer miretiku. Biex iżomm il-kulħat kontent, il-gvern beda juża ftit mill-flus li ġejjin mill-iskema biex itijom għal karità. Ho pereżempju dak da li Joseph Muscat ċempel fuq it-television u il mill beħta tal-passaporti kien se il-flus għal bini ta' appartamenti f'Londra għal familji ta' tfal li jkunu qed trattament tal kanċer Wara ġaba, li minn ma jridx li Malta tbiħ il-passaporti jobot li tfal bil-kanċer. Il-Gvern għandu jħsieb is-saħħa tan-nies, jekk hemm il-Gvern għandu joħsieb il-familji bit-tfal, fil-kanċer u mhux jistenna l ta, tagħmel dak li ma minxu. xu. Imma meta jieħu ħsieb in-nies is-saħħa tan il-Gvern jrid i tratta għal kulħadd l-istess u bid Meta l-Gvern jaddi l-flus lill-karità, jiġi qisu qed il pċeir li ħadd li saret jibqa' fulu. U wa il flus mill-beħ taċ-ċittadinanza mhux ġejj mittaxxi. Isom manna mis-sema'. U l-gvern il-profeta l rranġalna l-manna. Għan iftemu, għara li Malta b'dittamil il-miljoni bla spejesta ta' xej, kienem pajizi oħra li tħajru, skemi simili li daħlu ċipru, għara l-Bulgarija, bada jitħajr il-Portugal, u mażmin, kul minn kemm ma l-flus bada jitħajjar. Iżda, l-ewel il-rapportaċ madwar l-Europa tal ta' defni karwana Galizija, il-xol tal-Parlament Ewropew, u għara it-teddida dejjem t ta' Vladimir Putin, saħħe il-Kommissjoni li għu wieħed i e perswadiet li l-pajizi kolla tal-Unjon Ewropea, li fil-Malta u l-Ċipru, biex ineħħu l-iskema. Imbagħad in skandlu kbir ta' korruzzjoni f'Ċipru ġiel l Ċipru neħħi l-iskema minn jeddu, frott il-mistħija. Ġurnalisti rekordjaw politiku prominenti wieħed il xi ħadd li qalli li ġibli li kien se jirranġalu għal passaport Ċipriot. F'pajjiżi oħra xaħġek, iġib il-mistħija. Hawn ngħidu bravu. Aw għadna nwebsu Għallew l-anki meta r-Russi għanvadit l-Ukranja, ridna nibqaw inbijaw l-om il-passaporti, dikken nanċedua. L-Russi waqqafna nbijaw l-om, anki għak liftna l-klienti tal-iskema, għax l-aktar li kienu jishtruwa kienu russi il gvern rrit jibqa jelaq li jista. Bix t l kollox il kommissjoni Ewropea, għaditna l qorti Ewropea. Il-Kommissjoni tajt li mux sew li malta tamil ċittadini, li l-nis li mandom xieqsmu maħna, imbat il l-ħadat tal ewropa jirridu jiftħulom il-bibin. U Malta tajt li kull pajis jiddeċidiju il-min jagħmel ċittadin u ħadd ma jista' Iż-żewġ argumenti għandhom xi validità u min jarbaħat ħad naraw. Imma dak li jsir fisimna mhux tajjeb biss għax ikun jew ma jkunx illegali, tajjeb u ħażin ġej ukoll min jekk xi ħaġa jiġġusta. Meta nitkellmu fuq beħ ta' ċittadinanza, jridu nitkellmu fuq x'inhi ċittadinanza, mhux imbjaw bis passaport, qed imbjaw dak li tfisser għalina li tkun Malti. Per eżempju, Aħna ma najdux li min mandux flus, mux malti. Jek tu għalet ta'wn, jismek ġan neborċ, Mikel il spiteri. U għommok jom missirak maltin, u tmor il-marċ ta' Santa Marija, najdu malti, u nirrekonoxuk bħala ċittadin. Fqir, senjur, oħxon, il laburist, nazjonalist, bla politika, psaħtek marit, għankie kjiet il-ħabsa xweġġajt il-ċaħat, malti, jint, ċittadin. Għatma ċħatna ċittadinan ċal-ċaħat, għaxu ignorant, ħallil, jawaxu fqir, Għax nifmu li ċittadinanza hija ħaġa fl bħala membri ta' din il-komunità. Tista' ċaħħad lil Malti ċittadinanza Maltija, daqskemm tista' ċaħħad lil xi minn xahru jew difreħ. U kemm ilna demokrazija, kull ċittadin u l-istess. Malti fqir jivvota darba, daqs Malti Sinjur. Il-liġi li l-istess għal Malti fqir, kemm hija l-Sinjur. U m'għandux jaqsam jekk il-gvern jarak x'gustus jew le, kulħadd ċittadin anke jekk il-gvern ma jaħmlekx. Għax iċ-ċittadinanza mhux regal U il l-gvern jista' jagħti dak u il dik iċ-ċittadinanza dritt. Imma meta nbiegħu iċ-ċittadinanza lil miljunarji dak il-valur tant fundamentali li kulħadd u l-istess fajnejn il liġi naf ġuh. Nibdew ngħidu li naidu, min għandu l-miljuni jiswa aktar minn min m'għandux, is-Sinjur għandu drittijiet li l-fqir m'għandux. U l-Gvern jista' jagħżel min jista' jkun ċittadin, flok dritt, iċ-ċittadinanza sir-rigal li min għandu ħafna flus biss jista' Il-ġustizja soċjali titlob li ngħinu minn m'għandux. L-iskema taċ-ċittadinanza għal beħi bil-kontra. Għanna nies li ġewwa 20 senilu. Għalihom Malta l-unika dar jgħixu fostna, jitimgħuna, jaqtawna xarna, jsuquna, jingħatfu triqatna, talmu jitkellmu bħalna u niżlu għal kuptejhom fil-knejjes tagħna. Ħalsu t-taxxi il gvern u kontribwew biex iħallsulna l-pensjonijiet u s-servizzi tas-saħħa. Li dawn in-nies ma rridux lan għazillu li jidum li twildu għawn u ma jafu ebda dar oħra fid dinja Fuqon u memma n-nara li xin ifet lilna, min ħajitum u nitfuqon f Meta nistaw narmuqom len fuq aeroplani u fuq vapur. Lil-dawn li ħabbew il-pajizna, għax salvaw mill l u li ħadu xsib pajizna b-semum, b-xol taħum, b-taxe taħum, għat musan sejħu għom maltin. Dawn iz-zibel tabla pajiz, li mux tajbin b biex b għom isimna, Imma li l-miljonari, li ma jieġu għattawn, ma niddejqux namlu maltin, għax dawk ma jridu xjuru minn fejn umma, dawk jiridu jahbu minn umma, dawk jiridu r-dinja, jużaw li sem tajjeb biex jahbu flusom, biex ma jħalsux semom bittaxi ta' pajizom, dawk jridu s ta' Malta, bħal maħalli beskal jibbes setta fuq razu, u għahna nħallu għax jħalsuna 800 euro kera biex ta' parsi fil-kantina. Għalix le? Lajtuna l-flus u ma jihdunna xej? jihdunna, jihdunna simna. U miħaw, intu għom kull sens li baqalna, li hemm farijiet li jiswa wisq biex jittaqqalom bi prezz. Intu għom dak li għin ifisser li tkub malti. Ta' parsi nipku tradizjonijiet taħna, għax nibizaw min indjani jiduru bil-motur, għasmu l-hamburgers, l-sushi, l-tacos, u tradizjoniet l oħra maltin. U ma niddejqux li ħallelin li tan tselħu minn pajizom, li ġidhom ma fuq l-aeroplan privat, u li ma jers uxlaw Inħallu għom l pajjiżna taħħom. Meta t-tihruħek? Xibqalek?